Fil-qasam tas-saħħa Malta investit 4 darbiet aktar mill-medja Ewropea. Dan sostnieh il-Prim Ministru Robert Abela fejn f'diskors fil-Parlament sostna li f'kull ġurnata ta' Gvern Laburista kien hemm investiment fir-riżorsa umana fis-settur tas-saħħa. Konna l-aktar pajjiż li żied l-investiment fuq is-saħħa minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Investejna 4 darbiet iżjed mill-medja Ewropea. Kull jum, Sur President, taħt Gvern Laburista żdied ħaddiem mas-settur tas-saħħa pubblika. Imma smajnieh il-bieraħ il-kap tal-Oppożizzjoni, għalih dan kollu tberbiq ta' flus. Huwa waslu biex jgħidulna tberbiq ta' flus l-ispiż essenzjali biex jipproteġejna in-negozju u l-ħajja tan-nies waqt il-pandemija. Ftik kelli dubju li l-bieraħ se jgħidilna kollox tberbiq, għax kollox tberbiq. U jbeżza li l-pajjiż mhux se jerfa', mhux se jiflaħ dan il-pis. Il-Prim Ministru fakkar kif għal dan l-investiment kollu. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista sostniet li mhux sew li l-Gvern nefa' iżjed milli kien bassar f'dan is-settur tant importanti. Kien jagħmel sens, kien ikun loġiku li f'nofs emerġenza ta' saħħa pubblika madwar id-dinja tixxaħħaħ fl-ispiża tas-saħħa. Li kontu intom, m'għandix dubju li dik id-deċiżjoni kontu tieħdu, li kontu tixxaħħu mas-saħħa tan-nies kif għamiltu fil-passat. Hawnhekk il-Prim Ministru fakkar kif fl-2009 id-dinja wkoll kienet esperjenzat pandemija, dik tal-swine flu. Dakinhar Gvern Nazzjonalista spiċċa jittallab lill-Gvern Olandiż għall-vaċċin għax il-kuntratt li kienu għamlu kien se jwassal biex nirċievu l-vaċċin sentejn tard. Dr. Abela fakkar kif fil-pandemija tal-Covid pajjiżna mhux talli ma ttallabx, iżda spiċċa jagħti l-vaċċin lil pajjiżi li kienu fil-bżonn. Il-Prim Ministru għamel ukoll referenza għall-attakk insensittiv li Bernard Grech għamel fil-konfront tad-deputat Prim Ministru. Ħsibtu li se ddaħqu, imma minflok għadek ma tafx kemm weġġajtu nies. Għadek lanqas taf kemm kont insensittiv. Però ma ħadtix bi kbira illum il-ġurnata l-arroganza u l-insolenza tagħhom drajnihom. Però li nista' ngħidlek ħaġa waħda. Ħaġa waħda ngħidlek biss lin-nies, in-nies se tiġġudikat, bħalma se tiġġudika d-Deputat Prim Ministru. Dak li intetlu impotenti, il-World Health Organization tirreferi għalih bħala awtorità u tfaħru. Lilin mill-insulti tal-kap nazzjonalista, Gvern Laburista baqa' ffukat fuq dan is-settur tant importanti. Dr. Abela fakkar kif dan il-budget se jibdew jitqasmu numru kbir ta' mediċini ġodda b'xejn. Miżura li se tolqot aktar minn 60,000 persuna. Smajna wkoll il-karba tal-pazjenti tal-fibromialgia. Sidna wkoll il-mediċini ġodda trattament ta' mart rari. Se noffru wkoll mediċini bla ħlas għal pazjenti tal-IVF wara li konna aħna li b'konvinzjoni tajna l-ħajja lil dan is-servizz.